Is-sena d-dieħla tagħla 40 sena l-għaqda ħbieb tal-Presepju Għawdex Malta żammet l-istess skop li għalih twaqfet li kull familja tagħmel presepju fid-dar. Ma' TVM News il-President tal-għaqda John M. Kassar spjega li biex jintlaħaq dan l-għan l-għaqda tħabbrek is-sena kollha biex tgħallem kif isir presepju u f'dan iż-żmien tagħti l-opportunità lil membri jesebixxu x-xogħlijiet tagħhom kif qiegħed isir fil-Palazz Verdal għall-Buskett u fil-kjostru tal-Konvent ta' Sant Wistin fir-Raba ta' Għawdex. Dawn ix-xogħlijiet huma magħmula minn membri tal-għaqda, kemm Maltin u kemm Mawċin. Fosthom hemm diorami, presepju miftuħa u oġġetti oħra relatati mal-miliet. Aħna matul is-sena bħala għaqda norganizzaw seminars, lectures, mod speċjali nafsu ħafna vordi fuq it-tfal. Għażla mdaqsa ta' presepji li ħadmu tfal tal-iskejl primarji f'Għawdex qed jiġu eżebiti fiċ-Ċentru Kulturali taċ-Ċittadella f'Għawdex. Tispikka l-kreattività ta' tfal fosthom fl-użu ta' materjali kif jispjega l-Viċi President tal-għaqda Raymond C. Sherry. Għandek fenna fina parti minn makna tal-ħasil tal-ħwejjeġ, għandek newl, għandek il-ġebel, għandek it-tafal, għandek oġġetti tal-plastik riċiklati. Għandek ukoll affarijiet tal-ħadid. Għandek anke xhur tal-bajt imwaħħar flimkien tal-imot li jiġi presepju mill-isbaħ. Ta' prestiġu għallaqdu għal-fatt li 12 presepju nħadmu minn membri tagħha fuq stili differenti bħalissa jinsabu esebiti fil-Bażilika Santwarju ta' Santa Marija Intraspontina li tinsab fit-triq ta' quddiem il-Vatikan. Bl-appoġġ tal-Ambaxxatura Santa Sede, Frank Zammit, din hija l-ewwel wirja sħiħa ta' presepji Maltin imtella mill-għaqda barra minn Malta li ħadet ħsieb ta' kollox, inkluż l-armar u l-loġistika. Is-Segretarja tal-għaqda Carmen Camilleri qalet li 3 presepji oħra, xogħol presepisti Maltin, qegħdin jitgawdew f'wirja internazzjonali fi knisji oħra f'Ruma, il-Bażilika ta' Sant'Andrea della Valle. Il-wirja hija organizzata mill-Federazzjoni Internazzjonali tal-Presepi li l-għaqda lokali hija affiljata magħha. It-tlieta jinsabu hemmhekk flimkien ma' 41 presepju ieħor illi ġejjin minn 17 nazzjon differenti. Presepji li huma differenti, presepji li ġejjin b'kulturi bit-tradizzjonijiet differenti, għaliex ovvjament kull pajjiż għandu l-kultura tiegħu ta' kif jirrappreżenta il-presepju tiegħu. Eluf ta' nies diġà raw il-presepji Maltin fiż-żewġ knejjes f'Ruma li se jibqgħu esebiti sa 2 ta' frar.